Dik li għal ħafna Maltin u Ħamruniżi kienet ħolma issa saret realtà. Kif iċ-Champions tal-futbol lokali Ħamrun Spartans għaddew għal fażi tal-gruppi fil-Kampjonat Ewropew tal-UEFA Conference League il-ħamis fil-għaxija. Bosta għadhom bil-kemm iridu jemnu dan ir-riżultat impressjonanti minn tim Malti. L-għadda ta' din il-partita storika li ntlabet friga il-Latvja kontra l-klab ta' RFS il-ġimgħa filgħodu bakkarna mill-ġdid fil-Ħamrun biex neħdu reazzjonijiet tal-partitarji tal-klab u kif iħarsu lejn il-fatt li waslu f'dan l-istadju. Il-kolb daħqa fuq wiċċhom esprimew sodisfazzjon bla qis u kif huma kburin bil-klab tagħhom li ħoloq tali preċedent fl-istorja tal-futbol lokali. Għadni isna f'ħolmaw. Labbu loba tajba ħafna l-plejers. Passa kburi l-ewwel ħaġa u ġabuna fuq il-mappa. Kellhom bżonn jibqgħu sejrin hekk dejjem hu. Waqt il-partita ttessejt naqra qalbi. Jiena dilettant minix, imma bħala Ħamrunis nħobb pjaċiru. Prawdu. Ħadd ma ħajjamilha din. Il-bira ħarejna il-Malta illi l-aħjar tim rebaħ. Dan l-istorja plakka kbira għal-Ħamrun u għal-Malta kollha. Kbir pinna. Ferħan u kontent ħafna. Li dak li għamilna ħna sissa timilt l-oħra ħadd m'għamlu jalla għamilna ħna jagħmlu ħaddieħor bħala tim Malti. Għandna president għal kbira iħobb il-Ħamrun. Jalla hu ġifieri kif qal il-President, jiġifieri jkomplu fuq li ħallu. Għandna tim tajjeb, għandna tim b'saħħtu. Bira ħattilab li niġġudra u ħanaddu żgur. Bħala Ħamruniż gburi. Bħala Malti gburi iktar. Jien Ħamruniża pura għandi l-onur ngħid li għamilna storja sabiħa. Ġiex affarijiet għal qalbna il-pesta San Gaetano u futbol. Nittama f'San Gaetano li mmorru tajjeb il-qudiem iktar. U l-paċċa tal-mulej dejjem magħkom u viva l-Ħamrun Spartans.